Is-sibt fit-toroq tal-Ħamrun ittellet mill-ġdid il-festa taċ-ċokolata, 20 ta' persuni minn madwar Malta attendew għal dan l-avveniment li ttella mill-ġdid wara nuqqas ta' sentejn minħabba l-pandemija. Krutawa News żar din il-festa fejn hemm stajna nistħarġu aħjar dwar dak li kienet jiġi esebi tal-pubbliku. Fost oħrajn kien hemm prodotti diversi kollha magħmula miċ-ċokolata, saħansitra kien hemm ukoll figuri mdaqsin magħmula miċ-ċokolata li rrikjedew numru twil ta' sigħat ta' xogħol u paċenzja. Tkellimna mas-Sindku tal-Ħamrun Christian Samut li propju kellimna dwar il-figura partikolari li ddominat l-attrazzjonijiet f'dan l-avveniment tas-sibt filgħaxija. Bħala attrazzjonijiet ta' ċokolata għandna tnejn, għandna din l-attrazzjoni hawnhekk warajna ta' figura importanti fl-alkohol bħal speċi ħafna nies iħobbu, u mbagħad għandna wkoll xi ħaġa tfal għandna l-minions li xi ħaġa wkoll it-tfal jieħdu pjaċir biha. Tkellimna wkoll ma' ħut mill-persuni li jażlu li jattendu għal dan il-festival. Fil-fatt kien hemm min sostna li din kienet l-ewwel darba tiegħu li attenda għal dan l-avveniment, oħrajn qalulna li din kienet żjara minn ħafna li għamlu. Persuna b'ton daħkani sostniet li din il-festa ta' ċokolata żgur mhux il-post tal min ikun qed joqgħod attent xiekol. Għaw attività sabiħa ġifieri. Festival sabiħ li laqa n-nies flimkien u jaraw x'jafu jagħmlu l-Maltin. Ma joċċal minnu bid-dieta u għandu l-sukkar għax ħafna xtiekol. Nħobba hekk bħala monti u ħarġan. Għax daw rajtom fuq il-television jagħmlu għal dar raġel ta' ċokolata u nħobbuhom daw l-attivitajiet. Għaw ħafna attivitajiet, għaw il-figura ta' ċokolata u aħna niġu kull sena dejjem hawnhekk.